5 snin wara li Daphne Caruana Galizia kienet irrapportat l-ewwel darba dwar sospetti ta' ħasil ta' flus fil-Bank Pilatus b'allegat involviment ta' membri għolja fl-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat kien biss issa li bdew proċeduri fil-qorti kontra dan il-bank u kontra Claudine Sand-Fournier, l-ex uffiċjal legali tal-Pilatus. Skont dak li ħareġ mill-qorti għandhom jitresqu total ta' 9 persuni brabta ma' dan il-każ għalkemm sissa ħareġ biss l-isem ta' Claudine Sand-Fournier li tresqet quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud il-ħamis wara nofsinhar. Fl-awla, Sand-Fournier deret emozzjonata u f'xi momenti kważi se tinfaqa' tibki. Iwieġbet mhux ħatja tal-akkużi u ngħatat il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro. Fost diversi kundizzjonijiet, l-ex uffiċjal tal-bank trid tiffirma flassa 3 darbiet f'ġimgħa, tibqa' fil-pajjiż u tkun id-dar tagħha bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Il-prosekuzzjoni qalet li Sand-Fournier kienet ġiet arrestata fil-5 ta' April li għadda fuq akkużi ta' ħasil ta' flus dan wara li f'Novembru tal-2018 imbdiet inkjesta maġisterjali dwar l-operazzjonijiet tal-Bank Pilatus. Fil-qorti ħareġ li l-mara akkużata qatt ma kienet twieġeb għad-domandi li sarula waqt l-interrogazzjonijiet. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li Sand-Fournier kellha responsabiltajiet biex tara li l-bank ikun konformi kontra l-ħasil tal-flus u kien għalhekk li l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija irrakkomandaw li jittieħdu passi kriminali kontra l-Bank Pilatus u kontrija. Tul is-seduta instemgħu l-akkużi fil-konfront tal-bank li għalih der Fabio Aksisa ta' 48 sena minn PwC l-assi tal-Pilatus kienu friżati. Fl-aħħar ġimgħat il-Bank Pilatus diġà ingħata multa rekord ta' 4.9 miljun euro mill-FIU. Is-sejbiet tal-FIU konfermaw li l-Gvern Laburista kien qala għajnejh għal ħasil tal-flus u l-kriminalità finanzjarja fi kliem l-FIU stess falliment serju u sistematiku. Il-Bank Pilatus ingħalaq meta l-liċenzja tiegħu tneħħiet mill-Bank Ċentrali Ewropew f'Novembru tal-2018 wara l-arrest tal-fundatur tal-bank Ali Sadr fl-Istati Uniti. Dan tal-aħħar kien inħeles wara l-instab mhux ħati ta' akkużi ta' ħasil ta' flus minħabba nuqqasijiet mill-prosekuzzjoni. Dik l-istess sena l-Awtorità Bankarja Ewropea kritikat in-nuqqas tal-FIU li timponi sanzjonijiet fuq il-bank li kien immexxi minn Ali Sadr u li kien qrib tan-nies ta' Kastilja. L-ex Prim Ministru Joseph Muscat u Chief of Staff tiegħu Keith Schembri kienu rapportati li attendew għat-tiex ta' Ali Sadr li kien sar fl-Italja. Mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm ukoll sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Fenech li huwa wkoll akkużat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.